L-intrapriżi Maltin u Għawċin diġà frankaw kważi 370 miljun euro mill-kontijiet tal-enerġija fl-aħħar sentejn, grazzi għad-deċiżjoni tal-Gvern li mill-bidu tal-2022 jissussidja l-prezzijiet tal-elettriku u l-fuels biex iżommhom stabbli u jagħti serħan il-moħħ kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji. Malta kienet l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha li ma żieditx tali prezzijiet li kien għall-Oppożizzjoni Nazzjonalista jekk il-prezzijiet jolew minn barra allura kellhom jolew ukoll f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li grazzi għal din id-deċiżjoni l-ekonomija Maltija kibret baxar darbit aktar mill-medja Ewropea. Qalet li għal daqstant se jkomplu jiġu mejjuna n-negozji. Fi żjara li għamlet fuq il-lan tax-xogħol ta' investiment massiv ieħor mill-kumpanija Dellaru, il-Ministru spjegat kif tal-investiment se jattira madwar 100 impjieg ieħor ta' kwalità. Dan l-investiment multimiljonarju se jara l-sit tal-kumpanija jespandi b'29,000 metru kwadru waqt li se jaħdem b'mod effiċjenti u sostenibbli biex tiġi estiża l-Industrija 4.0. Antero Aġus, manager fih dan il-kumpanija Dellaru, innota kif l-għajnuna li tal-Gvern kien strumentali biex jitwettaq dan il-pass il qudiem e kif il-kumpanija tista' tibqa' tiddiversifika il-prodotti tagħha. Investiment li sar ukoll huwa importanti fil-qasam tas-sostenibilità qed nagħmlu dak kollu li huwa possibbli sabiex mhux biss inkunu qed nifrankaw mill-kontijiet tal-enerġija imma nsibu mezzi alternattivi kif noħolqu sistemi li nkun nistgħu nutilizzawhom aħjar b'dak li nkun nistgħu noħolqu dan investiment. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar nkun nistgħu mhux biss nifrankaw il-flus imma anke jkun jista' jgawdi minnhom il-ħaddiem direttament illi jkun qed jaħdem fl-impjant. Il-Ministru Dalli referit ukoll għal prattiċi sostenibbli u prinċipji tal-ekonomija ħadra u dik blu fil-waqt li semmiet anke diversi inizjattivi li qed tieħu l-Malta Enterprise. Żidet tgħid li rdoppjat l-allokazzjoni għal proġetti u l-miżuri li tagħti l-Malta Enterprise biex tappoġġja lin-negozji u l-startups għal aktar investiment fis-setturi tar-riċerka, l-innovazzjoni, id-diġitalizzazzjoni u effiċjenza tal-enerġija biex issa tammonta għal 60 miljun euro. U qegħdin nagħtu wkoll aktar flus fil-bwiet tan-nies li finalment ikunu qegħdin jirritornaw lejn l-ekonomija tagħna. Ma nisser nieqfu hemmhekk, ser inkomplu ninvestu aktar fl-intrapriżi f'pajjiżna. Għalhekk li dan il-budget irdoppja l-allokazzjoni llum qegħdin nitkellmu dwar 60 miljun euro investiment li ser imorru fil-kumpaniji tagħna biex inkomplu bit-tranzizzjoni lejn il-qasam diġitali u lejn is-sostenibilità ambjentali. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia semma wkoll diversi skemi li permezz tagħhom din l-entità se tkompli tgħin lin-negozji. Semma wkoll kif pajjiżna se jkunu qed jimirħu wkoll aktar industriji. Fl-aħħar xhur tħabbar illi aħna wieħed minn 16 proġett Malta Enterprise fil-kien ma' ST Microelectronics u Indus illi bażikament se nkunu qegħdin naraw f'Malta illi isiru microchips tal-ogħla kwalità u l-aqwa teknoloġija fid-dinja u ħankomplu nsaħħu dan billi ħankun qed napplikaw għal ċentru ta' kompetenza fil-microelectronics biex inkomplu nsaħħu niddiversifikaw l-ekonomija tagħna. Dan flimkien ma' kumpaniji oħrajn iktar speċjalizzati fil-qasam tal-medtech, fil-qasam tal-fintech, fil-qasam tal-life sciences u bekk inkunu qegħdin niddiversifikaw l-ekonomija tagħna b'mod illi nilħqu iktar il-kwalità milli l-kwantità.